L-ewwel jum tas-sena huwa l-jum abbinat mal-maratona ġbir ta' fondi bris id-Dar tal-Providenza. Maratona li ta' kull sena tkun mistennija minn bosta Maltin u Għawċin u timmarka l-bidu ta' sena ġdida. Nana kif wieħed ma jistax jibda sena b'mod isbaħ milli jkun ta' għajnuna għal dawk l-aktar fil-bżonn. Il-festa ta' ġenerożità bħalma jsir kull sena se ssir fil-car park ta' residenza tad-Dar tal-Providenza fejn l-Arċisqof Charles Scicluna se jqaddes qudies fid-9 ta' filgħodu u eżatt wara jingħata bidu għal maratona li tibqa' għaddejja sa nofs il-lejl. Id-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef qal li d-Dar tal-Providenza hija impenjata li tibqa' toffri servizzi residenzjali ta' kwalità lir-residenti tagħha e kif tibqa' taspira li tkompli ttejjeb kemm jista' jkun il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Id-Dar tal-Providenza kif jaf kulħadd toffri servizzi residenzjali l-115 persuna li jgħixu fid-djar kollha tagħna, anke f'dawk li għandna fil-komunità. Is-servizzi tagħna huma servizzi personalizzati li jduru mal-bżonnijiet ta' kull persuna. Kull persuna bħal ħaddieħor għandha l-aspettattivi tagħha, l-aspirazzjonijiet tagħha, ix-xewqat tagħha u dawn nippruvaw nwieġbu għalihom. Father Martin Mikallef tenna li għalkemm is-servizz personalizzat li residenti huwa element importanti ħafna, l-objettivi tad-Dar tal-Providenza huwa wkoll li residenti jkunu iktar inklużi fis-soċjetà u jipparteċipaw b'mod sħiħ fiha. Għalhekk ma naqasx li Father Martin jgħaddi l-appell tiegħu sabiex kulħadd jagħti l-għajnuna tiegħu ħalli jkomplu jtejbu s-servizz moti minn din id-dar kif ukoll permezz ta' djar oħra fil-komunità. Nistiednu l-pubbliku biex jiġi hawnhekk jagħti d-donazzjoni tiegħu u anke jkun hemm telefonati li qed jitwieġbu u anke attività ta' mużika matul il-ġurnata kollha. Ovvjament se jkun qed iżuruna diversi personalitajiet distinti matul il-ġurnata. Dawk kollha li ma jistgħux jattendu personalment u jagħtu d-donazzjoni tagħhom hawnhekk jistgħu jaraw fuq it-televiżjoni, l-istazzjoni ewlenin se jkun qed ixandru din l-attività u jużaw in-numri li ħajkun qed jidhru fuq il-monitors tat-television. U għalhekk l-appell tagħna lill-pubbliku Malti u Għawċi huwa li jkomplu jgħinu lid-Dar tal-Providenza permezz mod speċjali ta' din l-attività biex nkun nistgħu nkomplu nsostnu l-ħidma tagħna. L-amministratur tad-Dar tal-Providenza Nadine Camilleri Cassano spjegat kif id-donazzjonijiet jistgħu jsiru mill-lum stess sal-ewwel tas-sena permezz tat-telefon, SMS, ċekk jew permezz ta' depożitu f'kontijiet tad-Dar tal-Providenza mal-banek ewlenin fost oħrajn. Bħalissa fid-Dar tal-Providenza għaddej xogħol ta' modernizzar Villa Papa Giovanni u fi żmien 3 xhur mistennija tkun lesta l-ewwel parti f'din il-binja li se tkun qed terġa' tilqa' lir-residenti f'ambjent isbaħ u aktar komdu.